Bernard Gregg kompla jiġi miċħud mill-kunsilliera tal-partit li jmexxi hu stess. Din id-darba kien imiss kunsillier nazzjonalista taż-Żebbuġ li ċaħdu pubblikament fuq Facebook u qal li ma fadallux fiduċja fih. Il-kunsillier Daniel Cordina li huwa wkoll kanvażer ta' Chris Said saħansitra stqar li kemm idum Bernard Gregg fit-tmexxija jiddispjaċih biss għall-arma tal-Partit Nazzjonalista u allura għall-partit innifsu. Din id-dikjarazzjoni waslet wara l-għażla li jagħmel Bernard Gregg li jħalli barra lid-deputat Awċi Chris Said mix-shadow cabinet tiegħu. Konferma oħra li l-għażla ta' Bernard Gregg biex jaħtar it-tim tiegħu ġabet iżjed mewġ milli serenità fil-partit. Id-deputat nazzjonalista u eks-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said der evidentament dispjaċut li tħalla barra mix-shadow cabinet ta' Bernard Gregg. Għażla li rapporti baqgħu mhux miċħuda qalu li Ray Bezzina l-ex-Chief of Staff ta' George Policino kien involut fiha. Dan anke jekk fil-jum tal-miġja tal-Papa ħarġet l-aħbar li Bezzina irreżenja mill-kap tal-uffiċċju ta' Bernard Gregg. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, Chris Said kien kiteb dwar id-deċiżjoni tal-kap u benġila li jifhem id-deċiżjoni li ħa Bernard Gregg u l-istess sentiment qalu mal-Gazzetta de Malta Independent. Il-Gazzetta Independent staqsietu jekk hux kuntent li ma natax portafoll, b'Said jikkonferma li jrid jieħu inkarigu biex ikun kelliem ta' settur, iżda Bernard Gregg ħalleh barra. Mistoqsi b'mod ċar hux kuntent bid-deċiżjoni ta' Bernard Gregg li Said ħadem għalih fil-kampanja biex tqaċċad Adrian Delija mit-tmexxija, Said qal li mhix kwistjoni jekk hux kuntent jew le. Id-dwejjaq fil-partit ta' Bernard Gregg derċar anke fost partitarji nazzjonalisti li intervjenew fi programmi fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista u rew l-adab tagħhom għal fatt li 3 deputati ma nataw l-ebda portafoll. Jien minn Għawdex, minn Nadur, u veru dispjaċuta ħafna għax il-Chris ma għamlu xejn. U anke lil-Mario De Marco u għandhom is-Subbonnici. Karm. Karm. Iwa, dak it-tlieta ma sibilhomx ta' ħaġa. Veru dispjaċuta ħafna u għajdulu l-Bernard li l-Awċin dispjaċuta ħafna għal Chris. U għall-oħrajn ukoll.